Tajb kif tafu l-aħwa regolarment aħna minn ġurnata l-oħra nirreferu għal Ġesu bħala is-sit tagħna. Jew nużaw il-kelma il-mulej tagħna, l-mgħallem tagħna. Li hija jekk taħseb ftit tikka stramba għaliex qegħdin narfu lil wieħed bniedem illi fiżikament qatt ma ltqajna miegħu u frattant qegħdin narfuh u qegħdin nammettu anke bil-ferħa illi huwa għandu il-pussess, għandu l-jett fuq ħajjitna kollha. Pietru jgħidilna li intom għalkemm ma tarawhx bħalissa temnu fih. U għalkemm ma tarawhx temnu fih u taqilgħu il-għan tal-fidi tagħkom li hija s-salvazzjoni ta' ruħkom. Ġifieri il-fatt li aħna l-Ġesu nsejħulu sit tidher stramba meta nikkonsidraw li Ġesu għex f'pajjiż 1000 mil il bogħod minnha. U għex fi żmien 2000 sena b'differenza. U frattant narfuh bħala s-sit tagħna. Bħala s-sit personali tagħna. Narfuh personalment, fiżikament ma ltqajniex miegħu qatt ma rajnieh b'dawn l-għajnejn, qatt ma smajnieh b'dan il-widnejn qiegħed ikellimna, qatt ma missejnieh b'idejna u frattant bil-konfidenza kollha narfuh bħala s-sit tagħna. Is-sit illi qegħdin ngħidu allura li għandu l-awtorità li jirregola u jmexxi u jiggwida u nuża kelma goffa jiddetta fuq il-ħajja kollha tagħna. X'ġara? Għaliex wasalna biex ħadna dan il-pass li jidher tikka illoġiku. Però meta taħsibha ftit aħna hemm nies li ngħidulhom Freudjani għaliex għax isegwu t-tagħlim ta' Sigmund Freud jew dak Marxist għax isegwi il-tagħlim ta' Karl Marx. Tifhem? U aħna Kristjani għaliex insegwu il-wieħed li jismu Ġesu illi Alla taħt titolu il-Kristu, il-Messija tiegħu. U dana aħna ġralna hekk li nirrikonoxxuh lil Ġesu bħala s-sit tagħna mhux għax aħna konna aktar bravi mill-oħrajn jew aktar eruditi, aktar intelligenti, x'hemm dan. Jekk għandek dik l-idea ħassara malaj minn moħħok għaliex din il-fiduċja tagħna f'Ġesu li qatt ma rajnieh. F'Ġesu li fiżikament qatt ma ltqajna miegħu u stess qal li l-foqra dejjem għandkom magħkom u lili mhux dejjem ħajkolkom magħkom. Dana aħna għamilna dal-pass u impenjati li nżommu din il-linja bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Bħadd aktar. Pawlu jgħid ħadd ma jista' jsejjaħ lil Ġesu sit ħlief bl-Ispiritu Santu. U rrid ifisser ħadd ma jista' onestament u ġenwinament isejjaħlu jirrikonoxxih bħala sit ħlief bl-Ispiritu Santu. U l-Ispiritu Santu illi fetħilna għajnejna li dawwalna biex aħna narfu li iva għalkemm Ġesu għex fi żmien ieħor f'art oħra, tajjeb, aħna marbutin miegħu u għandna x'naqsmu intimament miegħu għaliex huwa ta' bilħaq is-sit ta' ħajjitna. Bi-grazzja din hija bi-grazzja. Anke Pietru meta l-Ġesu stqarru u qallu int il-Messija binalla l-ħaj. U Ġesu biex ma jmux dan id-disċiplu tiegħu jitkabbar, għallu mhux il-laħam u d-demm għarfek dan, mhux bl-intelligenza tiegħek, ma kien missieri li rrivelawlek. U dik hija pożizzjoni tagħna li aħna b'umiltà u bil-ferħ narfu il-Ġesu bħala l-sit tagħna għarafna li u nsejħulu sit għaliex l-ewwel nett
is-sit li xtrana, li kisibna li nifsu, li akkwistana għal Alla biex inkunu saċerdozju għal Alla poplu miksub tiegħu. U għamel dan mhux bil-fidda u d-deb, mhux billi xi ħallas xi prezz eżorbitanti, ħallas b'demmu stess. Il-fidwa tagħna swiet lu ħajtu stess. U Pietru jgħid illi huwa bħal il-fidwa tagħna hija bid-demm tal-ħaruf moti għalina. Fdina mid-dnub, allura emanċipana mill-jasar, mill-iskjavitu tad-dnub sabiex inkunu issa tiegħu. Nappartienu għalih. Aħna, we belong to him. Dik ir-rabta aħna tiegħu. Ġesu wkoll fdina kemm mid-dnub kif ukoll mid-dominju tax-xitan. Qabel konna taħt it-tirannija kifra tax-xitan imqarqin u nqarqu b'xulxin, imissa aħna ksibna din il-libertà. L-Apostlu Pawlu jgħidilna illi Ġesu ħelisna mid-dominju tad-dlam u trasferina. Anzi, Alla ħelisna mid-dominju tad-dlam u trasferina għas-saltna tal-iben ta' mħabtu li fih għandna l-fidwa il-maħfra tad-nubiet. L-opra tal-Alla, l-opra grandjuża tal-Alla hija illi għalana minn taħt il-ħakma tad-dlam u tagħna tat-trasferiment. Min-naħa ġabna in-naħa l-oħra. Għas-saltna ta' ibnu ta' mħabtu. U x'ingawdu permezz ta' Ġesu il-maħfra tad-nubiet. Il-fidwa. Aħna liberati sabiex issa naqdu lilu. Litra lill-Ebrej ukoll tajt li Ġesu bħalna l-laħam u d-demm biex jillibera lil dawk li bil-biża tal-mewt kienu ħajjithom kollha suġġetti għal jasar. Aħna konna suġġetti għal jasar. M'għadniex imma għaliex għax issa nappartienu għal sit ġdid. Ir-realtà kbira ta' id-dinja nistgħu niġbruha f'sentenza waħda. Ħanissellef sentenza mingħand l-Apostlu Pawlu għax hija ta' bilħaq sinifikanti. Hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Ħanibdew bid-direzzjoni tajba billi nirrikonoxxu li hemm Alla wieħed. Ma Pawlu qed jgħid hekk, qed jikkundanna prattikament ir-reliġjonijiet kollha tad-dinja u qed jgħid Alla tal-Iskrittura. Jahwe, Alla ta' Abraham, ta' Isaac, ta' Ġakob. Alla u missier Sidna Ġesu Kristus. Dan huwa Alla veru. Alla wieħed u kif ħaniresaq li Alla? Kif se nkun milquh minnu? Medjatur wieħed. Medjatur wieħed li huwa Sidna Ġesu li talu nnifsu bħala fidwa kulħadd biex xieda mogħtija fi żmien imwaqqat. U allura Ġesu bir-raġun iva insejħulu sit il għaliex ħalsinna r-riskatt. Dak li aħna bl-Ingliż nsejħulu ransom hija somma f'dan il-każ b'demmu stess, bħajtu stess biex aħna issa nkunu tiegħu. U allura Kristjan ġenwin, Kristjan illi fih hemm il-ħidma tal-grazzja tal-Alla fih. Kristjan imwieled mill-ġdid biex niftehmu. Lil Ġesu mhux biss isejjaħlu sit u jafhem. Bħalli kieku adotta din it-terminoloġija reliġjuża li ma taffettwax. Ma jsejjaħlu sit il għaliex b'impenn minn ġurnata l-oħra irid josserva l-kmandamenti ta' Ġesu. Ġesu darba sfidhom lin-nies u għalihom għalfejn sejħu li sit. Ma mbagħad ma tagħmlux dak li ngħidilkom. Ma tagħmel sens. Għasab nkunu l-ikbar ipokriti jekk aħna nibdlu l-lingwaġġ tagħna mingħajr ma ħajjitna tkun mibdula wkoll. Ġesu jgħid li l-bniedem għaqli, il-bniedem ta' den huwa dak il-bniedem li mhux biss jisma' kliemu ma wkoll jagħmlu. Dan jkun bħal raġel għaqli li bena d-dar tiegħu fuq il-blat. Meta mbagħad jiġi l-arar u jinqalgħu l-irwiefen u l-maltemp dik id-dar tibqa' sikura. Għaliex għax hija mibnija fuq il-blat, mibnija fuq is-solitu,
mibnija fuq Ġesu Kristu u fuq il-messaġġ li waslilna. Ġesu jgħid li s-smawiet u l-art jgħaddu, issa aħna x-xemx dejjem tibqa' f'post tal-qamar ukoll, il-kwiekeb għaddew u xort għadhom f'posthom. Ma Ġesu jgħid is-smawiet u l-art jgħaddu, qatt jgħaddu. Dal-univers għad jispiċċa. Ma klimi ma jgħaddix jgħid. Daqshekk huwa kruċjali li aħna lil dan Ġesu li nsejħulu sit b'impenn u b'dedikazzjoni infittxu illi iva nlaħmu fina il-kmandamenti tiegħu illi nissottomettu ruħna għal talim tiegħu biex u jkun imsebbaħ. Il għaliex sit li mhux obdut x'tip ta' situ? Huwa sit ta' parsi. Ma jekk għandek anke għalliem fi klassi u l-klassi hija mħarbta u t-tfal jiġru u jħazzu u jxenxlu xulxin u jagħmlu l-fettlilhom u mhux qed jagħtu każ l-għallim tagħhom. Dak l-għallim huwa għallim fil-realtà? Mhuwiex. Ħanuru bid-der. Kemm verbalment ma wkoll bid-der li Ġesu huwa sidna meta aħna nobduh. U bekk u jkun imsebbaħ u aħna nkunu mbierka. Il-sinifikat tagħna l-bnedmin jinġabar fil-barka li aħna nirċievu minn Alla. Kemm mbierek dak il-bniedem li ma jimxix fil-parità ħżiena, laqas jaqaf fit-triq il-midinbin, laqas joqgħod fejn jgħodu żebbliħa. Ma rax qatija u jfel-liġi tal-mulej u lejlu nar jimmedita fuq il-liġi tiegħu, jimmedita biex jagħmilha. Biex isarrafa f'azzjoni ġusta ta' mħabba ta' ħniena. Ġesu l-apostli miġburin fil-kamra miegħu lejlet il-passjoni tiegħu. Kien għadu kif ħasslilhom riġlihom u dijom kien ikun serv l-iżjed baxx, xogħol l-iżjed servili illi taħsel riġlejn ħaddieħor. U meta Ġesu ra illi ħadd ma voluntiera bit-12 qabad u naħa ħwejġu għamel xugaman ma għaddu mela fiskatur bl-ilma u beda jaħsibhom riġlihom. Is-sit ta' kollox jagħmel l-iżjed xogħol servili fostna. Ġesu qed jgħidilna li dan għamiltu issa tajtkom eżempju sabiex intom ukoll tagħmlu l-istess bħalma jien għamilt lilkom. Jiġifieri li inti sservi u tagħmel faċendi l-ħadd ieħor u li taqdih u li tkun spalla għalih. Hemm hija l-vera turija, il-vera esibizzjoni li inti Ġesu tarfu bħala sidek. Di mhix kwistjoni kif ta' ċerimonja rajnija sa il-Papa Franġisku mar f'xi ħabs fl-Italja u ħasal ir-riġlejn tal-ħabsi. Din għamilha ovvjament biex imbagħad iġibu artiklu u ikun miġġub fuq l-ħabarijiet, dan huwa reċtar. Dija propaganda rħisa. Mhux hekk li inti ħatamel xi ħaġa ċerimonja biex tiġbed l-attenzjoni fuqek. Ġesu qed jgħidin anzi l-kontra. Ħwejjeġ u għadi li ħadd ma jrid jagħmlu, għamlu int għalihom. Għal-ġid tagħhom. Ġesu qed jgħidilna li aħna li morna għandu, aħna li Ġesu laqana u laqana bħala madinbin. Ġesu ma jqalħat ħlief il-midinbin. Ħlief il-midinbin. Nis b'saħħithom m'għandhomx bżonnu, nis li jidrilhom huma b'saħħithom m'għandhomx bżonnu. U qal jiena ma ġejtx insejħen nies sewwa mal-midinbin għall-indiema. U hekk aħna konna, u hekk għadna, u allura aktar għandna bżonn il-maħfra tiegħu u bħala nies milquha minnu issa irridu li nonorawh fil-ħajja tagħna. Il-ħajja tal-Kristjan hija ħajja ta' gratitudni. Ħajja ta' gratitudni. Ħajja ta' rispons għall-imħabba divina li aħna ilqajna fil-qlub tagħna. Allura huwa importanti meta naħsbu dwar Ġesu bħala l-feddej tagħna, bħala dak li xtrana għal nifsu. Fl-istess ħin huwa wkoll is-sit tagħna. Ftit deċenni ilu kien hemm kontroversja fl-Amerika fost il-Knisja Evanġeliċi
fejn kien hemm xi wħud li qalu le il-Ġesu tista' tilqgħu bħala Salvatur, ma mhux bħala Sid. Mbagħad aktar tard, forsi jgħaddu sena, sentejn, 10, jekk trid u meta jogħġbok tilqgħu bħala Sid u tibda tobdieħ. Din hija eresija kbira illi qasbis tippretendija, imma Ġesu huwa feddej u fl-istess ħin wkoll Sid. U ma jistax ikun mod ieħor. L-Iskrittura imkien ma tippermettilna nagħmlu dan, imkien ma tippermettilna illi naħsbu li Ġesu jaħfir li dnubieti u jien nibqa' Sid tiegħi nnifsi. Li jidirri nista' nagħmel li rrid, ngħid li rrid, naħseb li rrid, skont kif qed li jien. Le, l-affarijiet ir-realtà mhijiex hekk. Ma tistax timmaġina kif tista' tilqa' lil Ġesu bħala Salvatur u mhux bħala Mulej Suprem fuq ħajtek. Il-Bibja sħiħa turina Kristu sħiħ biex tkun Kristjan sħiħ. Xejn inqas minn hekk mhu aċċettabbli quddiem Alla. Alla jridna nilqgħu lill-Ibnu kif ta' bilħaqu. Huwa Salvatur, iva, u wkoll Sid fl-istess ħin. Kristu Ġesu mhuwiex Salvatur mingħajr ma jkun Sid. Rumani 10 vers 9 jgħidilna li jekk inti tistqar f'ommok li Ġesu huwa Sid. Tajjeb. U temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet se tkun salvat. Għax bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu u bil-fom wieħed jistqar għas-salvazzjoni. Iva, rridu nistqarru li Ġesu huwa Sid, però din hija xi ħaġa wkoll li tirrifletti xejn fil-qalb. Fil-qalb rridu nemmnu li dan is-Sid huwa Sid irxuxtat mill-mewt. Il-Freudjan jemmen fi Freud li miet u baqa' mejjed, il-Marxjan jemmen f'Marx li miet u baqa' mejjed, id-differenza hija din. Aħna nemmnu f'Ġesu li kien mislub u issa huwa irxuxtat. Aħna inservu Sid irxuxtat, Sid irxuxtat. U għal din ir-raġuni Pawlu jirraġuna magħna billi jgħidilna fit-tieni Korintin. Fit-tieni Korintin kapitlu 5 jgħidilna preċiżament dan diskors li Ġesu l-imħabba tiegħu tikkontrollana meta nafu li Ġesu ħabna tant. Tajjeb illi ma qagħadx lura. Għall-ewwel talbu lill-missier jekk jista' jkun dak dit-tazza minni, it-tazza tal-għadab tiegħu. Ma mhux li rrid jien, li trid int. Ġesu kien lest li isofri u jbati mewta ta' għajb fuq salib maħba fina. Maħba fina. Instab bħala għaddej li ubbidjenti biex ilibisna bil-perfezzjoni tiegħu. Issa dik li mħabba ta' Kristu għarafnija u tikkontrollana billi konkludejna dan illi wieħed miet għal kulħadd u għalhekk il-koll mietu. Biex u miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu jisimgħuha tajjeb din. Aħna mitna ma' Kristu, irxuxtajna miegħu, ħajja ġdida miegħu, biex dawk li jgħixu ma jmissomx jgħixu iżjed għalihom infushom. Insa l-interessi tiegħek, insa l-ambizzjonijiet tiegħek, int issa ta' Ġesu. U Ġesu huwa dak li jiddetta fuqek. Il-ħabar tajba din li huwa Sid ta' mħabba, ħniena u kumpassjoni li ma bħala. Mhux se jabbuża minnek. Ġesu se jkmandak għal ġid tiegħek. Għal ġid tiegħek. Ma jgħixux iżjed għalihom fushom imma dak li miet għalihom u kien irxuxtat. Iva, Ġesu huwa Salvatur huwa wkoll Sid għaliex mill-bidunet mindu l-anġlu ħabba l-rajja illi f'Bethlehem twildet tarbija u tarbija speċjali. Għalilhom se nġibilkom aħbarijiet tajba ta' ferħbi. Għax illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li huwa Kristu Sid. L-anġlu jiddeskrivih Salvatur li hu Kristu is-Sid. U hekk irridu nilqawh. Dak huwa l-Kristjan ġenwin illi l-Ġesu jarfu bħala Sidu minn ġurnata għall-oħra. La darba Kristu xtrana b'demmu stess, sirna tiegħu
bruħna u ġisimna, aħna tiegħu. U din għandna ħabta ninsewa. Pawlu kellu jfakkar lil Korintin li kienu diġà Kristjani. Għalilhom ma tafux illi jintom infdejtu bi prezz, ma tafux illi l-itzma tagħkom huma tempju tal-Ispiritu Santu. Kultant irridu dak li jfakkarna il-għaliex ninsew xaħna, ninsew l-identità vera tagħna. Għalhekk jgħidilhom mela igglorifikaw l-Alla f'ġisimkom u f'ruħkom għax huma tiegħu. Ġesu huwa sit, jekk mhuwiex sit ma jiswielek xejn. Ma jiswielek xejn. Il-għaliex huwa sit li attwalment jixtrik għalih innifsu. Allura il-deċiżjoni tagħna li nsegwuh bil-fors tkun akkumpanjata b'devozzjoni u lealtà lejh. Ġesu, jiena hekk irrid nirraġuna, Ġesu hu s-sit. Fir-realtà Alla ddikjarah sit fuq kulħadd. Ġesu huwa s-sit u allura bil-fors huwa s-sit tal-ħajja tiegħi. Issa mela prattikament minn ġurnata l-oħra dil-ħaġa. Jekk ta' bilħaq hija stqarrija mill-aktar sublimi, mill-aktar importanti, mill-aktar fundamentali għal Kristjana. Meta tgħid Ġesu għas-sit, tant qed tgħid xi ħaġa importantissima nerġa' ngħid illi mingħajr it-qawwija tal-Ispiritu Sant ma tasalx biex tajda, ma tasalx biex tgħix dik il-ħaġa li Ġesu għas-sit. Ma prattikament issa. Tajjeb aħna u mexjin minn jum għal jum. Xi tfisser meta tgħid Ġesu huwa sidi? Fost wejġ oħra. Irridu nibdew billi meta ngħid Ġesu huwa sidi, jiġifieri qed narfu bħal mutassew. Huwa l-kurjos, huwa divin. Xejn inqas minn Alla. Xejn inqas Alla huwa wieħed fi 3 persuni. Ugwali għal xulxin, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. U hekk irridu narfuh. Inqas minn hekk mhuwiex aċċettabbli. Meta Tumas iltaqa' ma' Ġesu irxuxtat u Ġesu stiednu biex idaħħal sebgħu fil-marka tal-imsiemer u idu fil-kustat tiegħu. Tumas meta għamel dan imbagħad qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Sid tiegħi u Alla tiegħi. Ġesu huwa divin. Huwa l-ħallieq li niżem ismewwiet mal-ħleq tiegħu. Xi storja tremenda vera. Xatt tremend biex Alla jakkwistana lura jirrikjamana għalih innifsu, lura għalih innifsu. Ġesu Alla tiegħi u allura rid nitkellem dwaru hekk anke ma' ħadd ieħor. Pietru l-Apostlu waħda mill-priedki tiegħu jgħid illi ħatkun taf żgur id-dar kollha ta' Iżrael. Illi Alla għamlu lil Ġesu kemm sid kif ukoll Kristu. Il-dan Ġesu li intom sallabtu. Alla ħajdwek bħalli kieku qaleb l-imwejjed il-ġens ludi. Iġġudika l-Ġesu għal dan huwa impostur, dan huwa mhuwiex vera l-Messija. Illi Iżajja u Ġeremija u Ħosea u Mikea ħabrulna kellu jiġi. Mhux hu. U rreġettawh. Rroftawh u salbuh ma' salib. Pietru qed jgħidilhom Alla jaħsibha mod ieħor. Alla jaħsibha mod ieħor. Il-fema ta' Alla dwar Ġesu hija totalment differenti minn tagħkom. Alla għamel lil Ġesu kemm sid kif ukoll Kristu. Meta għamel ġifieri qed jiddikjarah, qed jippreżentah pubblikament bħala Alla nnifsu, is-sid suprem fuq kulħadd. Prattikament ukoll meta ngħid Ġesu huwa sidi qed ngħid illi irid nikkommettu ruħi sabiex nonorah kull fejn inkun, ma' min ninserta nkun, fi kwalunkwe ħin tal-ġurnata. Ġesu huwa li mgħallem għad-dis tiegħi li jridni nkun iva għad-dis bħalu. Għalhekk Ġesu ħaffrinna u ressaqna lejh biex jagħmilna ulied il-familja tal-Alla u hu nnifsu l-kbir fost ħafna aħwa. Ġesu jridna nkunu għaddisin skont ir-rieda tal-Missier. L-ewwel Pietru kapitlu 1
jgħidilna li bħala tfal ubbidyenti tikkonformawx li konfuskom għall-blibiet ħżiena ta' qabel meta kontu għadkom fl-ignoranza tagħkom. Iżda bħal muqaddis dak li sejħilkom, kunu intom infuskom ukoll qaddisin fl-imġiba kollha tagħkom. Għax hu miktub kunu qaddisin għax jien qaddis. Pietru qed jappellalna xi ħaġa li Alla kien ilu li qala Mose 100 snin qabel. Kunu qaddisin għax qaddis. Alla jridna nkun ngħixu ħajja isseparata għalih. Isseparata għalih għall-unur, għall-preġju, għall-eċċellenza tiegħu. Ġesu ukoll irridna nkunu umli bħalu. Is-Sit Suprem der fostna bħala għaddej. Der fostna bħala wieħed illi għadda jagħmel il-ġid, jgħid l-Apostlu Pietru, għadda jagħmel il-ġid. Mhux ifittex l-interessi tiegħu. Ma l-interessi ta' ħadd ieħor. Il-dawk kollha li jmorru għandu jgħidilhom tgħallmu minni għax jiena ġwejjed u umli f'qalbi. Ġwejjed, mela tfittex l-interessi tiegħek. U umli, kun lest li tkun serv ta' ħadd ieħor. U sorprendentament, Ġesu jgħidilna, issibu s-serħan għal ruħkom. Il-bniedem minnu nifsu għandu id-drive, irid jirfes fuq ħadd ieħor, irid jaċċella, irid ikun minn tal-ewwel, irid ikun preminenti, irid ikun famuż, irid ikun dinjitus. Qatt ma tagħdilu moħħu irid tkun seftur ta' ħadd ieħor, Ġesu kien l-ikbar seftur li għadder fostna. Seftur fil-versans tal-kelma. Li bħalu. U koll illi naqdu bħalu. Illi inservu u anke f'affarijiet żgħar, affarijiet kontinwi, dinja l-ħajja mbirka. Ġwanni 13 vers 14. Ġesu jgħid mela jekk jien is-sit u l-għallim, smajtuha? Jekk jien is-sit, għax huma kienu għadhom kif qalulu Ġesu għalhom intom sejħuli l-għallim u s-sit. U sewa tgħidu għax hekk jien għalilhom. Sewa tgħidu. Mela jekk jien is-sit u l-għallim ħsiltilkom saqajkom, intom ukoll miskom taħslu saqajn xulxin. U Ġesu jkompli jispjega li din il-modija, din it-tip ta' attitudni li twarrab l-ambizzjoni tiegħek u l-interessi tiegħek biex tinvesti ruħek f'ħadd ieħor, Ġesu jgħid li din hija l-modija tal-kuntentizza. Tal-kuntentizza. Ippruva u tkun taf. Jekk tafu tal-ħwejjeġ, imberkin intom jekk tagħmluhom. Imberkin ħadħossukom kuntenti, ħadħossukom mimlijin, ħadħossukom sodisfatti, jekk tagħmluhom. Imberkin, jekk tafu tal-ħwejjeġ, imberkin intom jekk tagħmluhom. Ġesu wkoll qiegħed isejħilna biex inħobbu bħalma ħabna u livell all immens, ideal, all is asħab. Imma dik għandha tkun l-ambizzjoni tagħna. Kmandament ġdid nagħtikom li tħobbu xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Intom ukoll għandkom tħobbu lil xulxin. Jekk ta' bilħaq, Ġesu nsejħulu sit and we mean it. Irridu nħobbu xulxin. L-imħabba kif taġixxi? L-imħabba għandha l-idejn biex tnewwel lil ħadd ieħor, għandha l-widnejn biex tisma' lil ħadd ieħor, għandha l-ilsien biex tikkoreġi u tgħin u tinkoraġġixxi lil ħadd ieħor, għandha saqajn biex tmur tgħin lil batut. L-imħabba tinvesti f'ħadd ieħor. Qegħdin ngħidu li la darba Ġesu huwa s-sit tagħna allura huwa rrid nobbliga ruħi illi nobdieħ u nissottometti ruħi għalih f'kull ċirkostanza, f'kull post u f'kull ħin. Ibda mill-familja. Il-familja hija mogħtija priorità fil-Bibbja. Il-Kristjan ħajuri x'tip ta' Kristjanu, xi kwalità ta' fidi għandu. Iċċekkja kif iġib ruħu fid-dar ma' martu, jew il-mara ma' żewġa, ma' wliedu fid-dar. Illi l-mara tissottometti bil-ferħ lejn żewġa, żewġa jaraf li huwa il-mexxej fid-dar għal ġid ta' ħadd ieħor biex iservihom.
fil-familja. Fuq il-post tax-xogħol ukoll. Fejn qattaw terz mill-ġurnata prattikament, jekk mhux iżjed. Fuq il-post tax-xogħol. Illi inti dak ix-xogħol jista' jkun xogħol monotonu, jista' jkun xogħol minn ħadd ma jgħidlek grazzi u minn ħadd ma jipprezzak. Il-ħidma tiegħek għamilha għal Kristu. Għax hu sidek fl-aħħar mill-aħħar. Mhux is-supervisor, mhux l-mugħallem, mhux il-foreman. Hu is-sit finali tiegħek. U fis-sejħiet l-oħrajn kollha għandna narfuh bħala dak li jiddetermina u jidderieġi l-ħajtna kollha. Da darba Ġesu li possedini għandu jgħid jordna li x'nagħmel. Jekk ma togħġbokx, m'intix Kristjan. Ħana nitkellem kemm jista' jkun ċar. Però il-mowdija tal-fer hija li inti tkun f'komunjoni fil-qrib ma' Ġesu. Għaliex Ġesu għal-ħajja tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Ġesu għal-ħajja tagħna. Personalment, rrid nirraġuna li m'għandi ebda dritt nagħżel x'nobdi jew ma nobdix mill-Iskrittura. Ħafna nies jilagħbu bl-Iskrittura, isa tagħżel li trid. Li jogħġbok taċċettaħ, li ma jogħġbokx ma taċċettaħx. Tifhem, jew ma jarfux id-differenza bejn tagħlim li rċevew bit-tradizzjoni mingħand missierietom skont il-kultura li jkunu jgħixu fiha, u ma jarfux li l-Iskrittura għandha awtorità suprema fuq ħajjitna. Illi mal-kelma tal-Alla ma jħabbata xejn. Alla qal x'għandu x'jaqsam is-sifa mal-qamħ. Is-sifa hija dik il-biċċa tal-qamħ illi tintrema għax laqas il-nieżer ma jikluha prattikament. Ma tiswa xejn. Tagħlim li mhuwiex imsejjes fuq l-Iskrittura għal Alla ma jiswiex. U allura ma tistax inti tażel li trid. Kull ma fl-Iskrittura jgħod għalik. Meta Ġesu darba tkellem b'mod ibes. U nies qalu min jista' jissapporti dal-kliem? Min jista' jissapporti dal-kliem? U ħafna minnhom telquh, dak in-nas ma ġobhomx. Ma ġobhomx. Ġesu dar fuq 12 qalilhom intom ma tridux morru kollux veru. U Pietru għalhom li ħadd min immorru. U sit, għand min immorru. Ġveri, narfuk bħala s-sit tagħna. Mhux minna jonqos x'nażlu, x'joġobna, int tiddetermina, int tiddeċiedi. U sit għand min immorru, int għandek il-kliem tagħha dejjem. U aħna nemmnu żguri li inti dak il-qaddis tal-Alla. Il-Kristjan huwa imrekken illi issa fadallu alternattiva waħda, mhux tnejn, tlieta jew erba'. Ġili tajt ma nies jgħidu li jekk insib xi ħaġa aħjar mill-Bibja, xi ġifieri? Kif jista' jgħaddilek minn moħħok? Illi ħasib xi ħadd illi jgħix ħajja perfetta fuq l-art. U li kien imqajjem minn bell-imwiet bl-approvazzjoni u s-siġil tal-Alla fuqu, kif jista' jsib xi ħaġa aħjar? Kif? Ġesu huwa il-bidu tmiem tal-fidi tagħna. Charles Spurgeon, il-predikatur fi żmien ir-Reġina Vittoria, jgħid illi issa ikkonċentrajt it-talb kollu tiegħi f'talba waħda. Aħna kemm nitolbu vera u minn kull tip ta' talb. Ara dan l-erf ta' tal-bniedem. Għasart qed jgħid, għasart u ġibt f'talba waħda t-talb kollu tiegħi. U dit-talba hija din illi mmut li għan nifsi u ngħix kompletament għal Ġesu. Wow! Mitta li għan nifsi, jien mhix xejn nifsi. Jien ta' Ġesu. U allura id-direzzjoni, l-andament ta' ħajti jiddetermina hu. Jiena naf li warraj tajjeb. Il-naċ tiegħu fejn joħodhom? F'xi ferissies biex jaqgħu għal isfelle, fejn joħodhom? Fil-merat iħaddru. U bla sluċ u l-ħatar tiegħu imexxihom. Ġesu simpatetiku, Ġesu suprem, is-sultan suprem illi oroplejna, sejħilna, ħaddanna miegħu. Il-futur tagħna huwa assigurat.
Għaliex bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħu li hu għalalna, li hu tagħna, kapaċi li iva bi grazzja nkomplu segwuh sakemm nitlu fil-ħajja